Brillanti Musicals, kull narta ħamis fit-tminja u dejjem fuq għan. Zewġ tiġir weġġaw gravi ta' traffiku li seħk kmieni il-ħat għal-ħabta tal-kwarta ta' filodu fi triq l-ewel titjira fħalluqa. il pulizija malet minnu fuq il-postu minn stħarix preliminari il-rizulta li kienet seħħet ħabta bejn Hyundai Accent misjuqa minn raġel ta' 45 sena, residenti Zurriq, u Mercedes Benz misjuqa minn raġel ta' 66 sena, resident il gudja Zewġ personi nataw lajnuna minn tim mediku tiħdu l-istar materdej permest ambulanza. Membri mid dipartiment tal-Protezzjoni ċivili kienu kol fuq il-posta biex jassistu fil-waqt li-Pulizija dejja bl-investigazzjonijiet fuq il kas Ċiklista 54 sena mill-imtarfa weġġavi wara inċident f'ħalluqa. L-inċident seħħ il-ħat tal-ħabta ta' 70 ta filodu fit l għall Il-Pulizija ma ret minn l-ewwel fuq il-post fejn hemm rizulta li kien seħħ inċident bejn rota li fuqa kien hemm ir-raġel l Park li kienet qed tinstaq minn indijan ta' 38 sena li qod ħalluqa. Iċ-ċiklista nata l-assistenza minn tim tiħet l-Isptar Mater Dei b'ambulanza u ċiċertifikat li weġġa' gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom